Is-Segretarju tal-Istat tal-Vatikan, il-Kardinal Tarcisio Bertone, ċempilli 3 ijiem qabel l-Epifanija u qalli bid-deċiżjoni tal-Papa li jaħtarni kardinale. Qalli taċċetta? Qedlu vera? U bid-daħħka qedlu jkolli bil-fors naċċetta għax jekk ngħid le, il-Maltin joqtluni wara 200 sena jistennew kardinale. Hekk irrakkonta l-Kardinal Prospero Grech mal-Gazzetta tal-Vatikan l-Avvenire fejn iċċajta wkoll dwar is-superjuri tiegħu l-Agostinjani. Jgħid l-Agostinjani Maltin ukoll insistew miegħu li jaċċetta n-nominazzjoni sabiex l-Agostinjani ikollhom rappreżentanza fil-palazzi sigreti tal-Vatikan. F'din l-intervista l-Kardinal Prospero Grech jitkellem dwar l-ikbar xewqa li għandu. Prospero Grech għandu l-passjoni għall-fotografija u għalhekk jgħid li jixtieq li xi darba jkunu li ritratt uffiċjali tal-Papa Benedettu XVI. Fl-intervista mal-Avvenire, il-Kardinal Prospero Grech jitkellem ukoll dwar l-evanġelizzazzjoni ġdida u l-isfidi illi din iġib magħha.